Bernard Grech spiċċa ringrazzja lil persuna li tokkupa l-kariga ta' President ta' Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista li wara li ġiet attakkata għaliex kienet tappoġġja l-eks kap Adrian Delija hija tefet ir-riżenja tagħha. Minflok ikkuntattja biex jisma' u jsewwi l-weġġat ta' din l-attivista nazzjonalista huwa spiċċa jgħidilha kif l-ittra ta' riżenja tagħha timlih b'kuraġġ kbir. Fl-ittra li ppubblika Simon Merċieqa fuq il-blog tiegħu, il-President ta' Kumitat Sezzjonali turi l-weġa tagħha wara li stqarret kif kunsillier nazzjonalista gideb fuqha minħabba li fit-tellieq għall-kap iż-żiemel tagħha kien Adrian Delija. Fl-ittra qalet kif għalkemm iż-żiemel tagħha spiċċat tajjar minn kap hija xorta waħda pruvat tkompli taħdem. Qalet li fil-waqt li qatt ma stenniet li tkun apprezzata mhux ser tittollera arroganza u gideb fil-konfront tagħha. Fl-ittra ta' riżenja komplet tajt kif m'hemmx għalfejn nazzjonalisti ikunu mkasbra mill-partit li appoġġjaw. Fl-ittra indirizzata lil Grech hija qaltlu li tinsab disposta li tgħidlu għaliex nies bħala qed jabbandunaw il-partit u jwarbu. Iżda għal din l-ittra ir-risposta ta' Grech mhux talli waslet tard kif ammetta hu stess, iżda talli ringrazzja lill-President ta' Kumitat Sezzjonali tiegħu li rriżenjat u qalilha kif ittri bħal dawn jimlewh b'kuraġġ kbir. Din ir-reazzjoni hija sinonima ħafna mal-indifferenza ta' Grech għall-irtirar ta' 9 kandidati nazzjonalisti mill-elezzjoni tal-kumitati lura f'Jannar li għadda, dan wara li ġew imkasbra minħabba li jurew l-appoġġ tagħhom lil Adrian Delija fit-tellieqa għall-kap. Iżda din ir-riżenja ta' wħud minn fosthom ftit li xejn ħarket lill-establishment nazzjonalista. Beppe Fenekadami jgħidilna kif bihom u mingħajrhom kollox jibqa' għaddej. Dak kienet elezzjoni ta' Kumitat Sezzjonali ġewwa ta' Sliema mill-għalija. Kien hemm nuda kandidati irtiraw affarijiet tagħhom naturalment u l-affarijiet ikomplu. Grazzi.